Kif inti l-ewellet, u mela xtaq biex miħaj jem ħafna raġunijiet għalfej għanna bżon nieħdu ħsieb ta' nafusa. Dak li jgħidulu is-self-care lately, li inti tieħu ħsieb ta' ġismek, ta' moħħok, ta' ħajtek, etc. għax taf illi kollox maqogħdin flimkien. Ħankellmek fuq raġuni waħda għalfejn għandek tieħu ħsieb tiegħek innifsek, il-burdata. Ma nafx jiġrilekx kif jiġri ħafna nies illi ġieli tħossok bin-nervi u ma nafx għalfejn, ġieli tħossok għajjiena u ma tħossok tagħmel għalfejn. U daw il-fatturi kol. U kuk kelli najtlek illi hemm ikel illi dan il-proċess illi inti kollok in-nervi fossi inspjegabbli jekk ngħidulu hekk, jiġi mill-fatt illi niklu ċertu imbarazz ngħidulha kif inhi. Fosthom sokkor u ikel illi huwa proċessat. Mela number one, mhux qed ngħidu illi daw ma tieħu xejn minnhom qatt, però żommu fi kwantitajiet baxxi. Għax importanti tkun aware illi daw ħajamulek il-burdata naqra iktar antipatika jekk nistgħu ngħidu hekk. Number one, però x'nista' nagħmel biex il-burdata ngħidna kemm jista' jkun. B'mod naturali hemm ikel illi huwa mimli good fats jgħidulu u vitamina B12. Bħal pereżempju s-saramur, il-makkarell, it-tuna, tajjeb, jew inkella jekk inti vegetarian jew ma tikolx laħa, hemm anke flexseeds, nuts, avocados, però tajjeb ngħidu bħala parentesi illi normalment daw insibuhom aktar b'saħħithom fil-protein li ġej mill-annimali, ta' però ovvjament inti ara x'tippreferi u x'aħjar li tiekol għalik. Mood booster ieħor kbir huwa l-eżerċizzju. L-eżerċizzju insibu l-kimika illi l-moħħ jirilaxxa. Hija kimika illi nsibu anke fl-antidepressants fil-dolli għall-ansjetà. Għal daqstant mod naturali jista' jkollna dawn l-effetti verament sbieħ biex il-mood tagħna jkunu ħafna aħjar mhux għal dak il-ftit ħin biss, però immaġina li inti qed tagħmel l-exercise b'mod regolari kemm din il-mood qed tkun aħjar ta' spiss u aktar frekwenti. Numru tlieta huwa irqad, is-sleeping, tajjeb, meta inti ħatorqod u ħatorqod biżejjed sigħat normalment ikkalkulat illi nagħmlu bejn 6 u 8 sigħat, inti tajt ċans li ġismek jiġġenera, li l-moħħok illi jħossu aħjar, li jirraġun aħjar, li jirreaġixxi aħjar ukoll, tajjeb. Allura jekk m'intix qed torqod biżejjed il-mood kważi kważi bil-fors illi ma tkunx daqstant tajba. Ipprova orqod b'mod regolari bejn 6 u 8 sigħat. U ħanżin bari ieħor illi forsi qatt ma smajtu qabel. Prova orqod u qum dejjem fl-istess ħinijiet. Mela tajt per eżempju jiena ħan ipprova illi kuljum ngħidu aħna norqod fl-10 u nkun fis-6. Lagħdu norqod fl-10 u nkun fis-6. Tajt li anke s-sibtu l-ħadd jekk jista' jkun iva, però nifhem li l-ħajja ta' kuljum tibbidel xi ftit u għal daqstant it's okay illi ta' kultant biddilha ftit. Ma jekk trid boost ta' enerġija anke fil-mood tiegħek, prova orqod u qum fl-istess ħin. L-exercise kif għedna huwa importanti, l-ikel huwa importanti u anka l-irqad huwa importanti jekk aħna minna ħadana fejn jidħol l-exercise speċjalment u anka dwar l-ikel għax għandna nutritionist illi hija kwalifikata li se tgħinkom anka fuq l-ikel. Nistgħu ngħidulkom minna ħadana ikkunta tiegħuna fuq 9900390909 9900390909 jiena Matteus Grasso minn New Better Life jew ikella l-coaches tagħna ikunu nistgħu ngħidulkom mill-aħjar li nistgħu jekk dejjem intom determinati u verament tridu li tinbidlu. M'għandniex ħin għal min għadu jtella u jniżel, tajjeb, għandna il-ħin biss għal min id-deċida illi jinbidel. Għax hekk qed tixtieq li tinbidel, nistgħu jgħu anke kundurizzjoni u lajnuna biex tasa' fejn tixtieq. Nawguralek il-ġurnata lill-aħwa.